L-imħallef Consuelo Xerri Herrera tastieni milli tisma' l-appell imressaq mill-Ministri Konrad Mizzi, Chris Cardona u Edward Cicluna dwar l-inkjesta kriminali dwar id-deal ma' Vitals Global Healthcare. L-imħallef Xerri Herrera kellha tibda tisma' l-appell li tressaq mit-tliet ministri li qed jitolbu li titħassar id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Maġistrati li ddikjarat li hemm biżżejjed provi sabiex tinfetaħ inkjesta kriminali dwar l-involviment tagħhom fil-privatizzazzjoni ta' 3 sptarijiet pubbliċi. L-imħallef astjeniet minħabba li tiġi oħt Ministru tal-Gvern, speċifikament il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera, u minħabba l-prinċipju tar-responsabilità kollettiva tal-Kabinett tal-Gvern. Din kienet it-tieni darba li l-Qorti tal-Maġistrati laqgħet talba tal-NGO Repubblika biex tinfetaħ inkjesta kriminali fil-konfront ta' 3 ministri. F'Lulju li għadda l-Maġistrat Claire Stafranċe Zammit kienet laqgħet it-talba iżda l-Ministri Cardona, Mizzi u Cicluna appellaw u l-imħallef Giovanni Grixti laqa l-appell għaliex l-informazzjoni ġiet minn rapporti fil-gazzetti, kitbiet ta' bloggers u sorsi mhux identifikati. Repubblika resqet talba ġdida u resqet aktar informazzjoni u l-ġimgħa li għaddiet il-Maġistrat Doreen Clark laqgħet it-talba u ordnat li tinfetaħ inkjesta kriminali fil-konfront ta' 3 ministri. Iżda għal darb'oħra, Konrad Mizzi, Chris Cardona u Edward Cicluna fetħu appell b'urġenza. Min barra l-inkjesta kriminali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fetaħ kawża sabiex il-kuntratt ma' Vitals jiġi ddikjarat null u l-isptarijiet pubbliċi jingħataw lura lill-poplu. Dan id-deal bħalissa qed jiġi investigat ukoll mill-Awditur Ġenerali. F'2015 meta Konrad Mizzi kien Ministru tas-Saħħa, Vitals Global Healthcare ingħataw konċessjoni biex imexxu l-isptarijiet San Luqa, Keren Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Oriġinarjament din il-konċessjoni kienet ta' 30 sena, iżda mbagħad kienet estiża għal 99 sena. Iżda fi frar tas-sena li għaddiet il-konċessjoni għaddiet lil Steward Healthcare wara li dawn tal-aħħar xtraw l-isma ta' Vitals. Sadattant, Vitals kienu laħqu belaw mill-inqas €50 miljun bi ftit li xejn xjuru għal flus li ingħataw.